onesta u integrità. U f'min nifakruk. F'Simon Busuttil. Dan huwa Ivan Bartolo, negozjant fil-qasam tal-informatika u li kien persuna qrib sew tal-kap nazzjonalista, tant li Simon Busuttil poġġieħ imexxi il-Forum tal-Politika Nazzjonalista dwar l-ekonomija. Fl-aħħar sigħat permezz tal-profil tiegħu fuq Facebook, Bartolo ħassu urtat wara li s-sit internazzjonali Politico ħareġ fil-beraħ li uffiċjali u deputati nazzjonalisti huma involuti fl-iskema tal-Gvern Malti taċ-ċittadinanza b'investiment. Dik l-iskema li Simon Busuttil u sħabu ħaduha qatta bla ħabel kontra pajjiżna u ħadmu kemm felħu biex ifixklu, iżda mbagħad minn wara l-kwinti nies fiċ-ċirku dejjaq ta' Busuttil stess involvow irwieħhom bruħhom u ġisimhom f'din l-iskema. Kien fid-dawl ta' dan ix-xenarju li n-negozjant Ivan Bartolo tilef il-fiduċja f'Simon Busuttil u l-Partit Nazzjonalista. Huwa fatt magħruf li Bartolo, is-sit ewlieni ta' 6PM Holdings, għandu sħab fin-negozju lil Zarem Vassallo, sostenitur ewlieni tal-Partit Nazzjonalista. Għalhekk ma kienx l-ewwel darba li Ivan Bartolo tkellem f'attivitajiet tal-Partit Nazzjonalista u fl-aħħar attività tal-Indipendenza kien għamel eloġju sħiħ għal Simon Busuttil għaliex dak iż-żmien kien jarah bħala politiku onest, iżda kif jidhru l-affarijiet issa żgur mhux jara għajmajn miegħu.